f'dak iż-żmien Ġesù reġa' wera ruħu lid-dixxipli ħdejn il-baħar ta' Tiberija. Derilhom hekk: Xmun Pietru, Tumas li jgħidulu t-Tewmi, Natanael minn Kana tal-Galilija u Lid Zebedew u 2 oħra mid-dixxipli tiegħu kienu flimkien. U Xmun Pietru għalilhom: Sejjer nistat. Għalulu: Ħaniġu miegħek aħna wkoll. Marru, rikbu d-dajsa u dak il-lejl ma qabdu xejn. Filgħodu mas-sebħ Ġesù kien qiegħed ix-xatt, imma d-dixxipli ma kinux jafu li kien Ġesù. Ġesù għalilhom: Għandkom x'tieklu ħbieb? Le, weġbuh. Għalilhom: Wadbu x-xibka in-naħa tal-lemin tad-dajsa u ssibu. Dawn wadbu x-xibka u mbagħad ma felħux jiġbduha daqs kemm qabdu ħut. Id-dixxiplu li kien iħobb Ġesù qal lil Pietru: Il-mulej dan. Għalhekk Xmun Pietru kif sema li kien il-mulej xeħed fuq il-libsa ta' fuq għax kien dweri u ntefa' l-baħar. Id-dixxipli l-oħra billi ma kinux imbeda wisq mill-art imma xi 200 drieħ biss, risqu bid-dajsa ikaxkru warajhom ix-xibka bil-ħut. Kif niżlu l-art raw li kien hemm xi faħam jaqbad bil-ħut fuqu u xi ftit ħobs. Għalilhom Ġesù: Newlu l-hawn xi ħutiet minn dawk li għadkom kemm qbadtu. Xmun Pietru tela fid-dajsa u ġibet l-art ix-xibka mimlija b'153 ħuta kbira u minkejja daqshekk ħut ix-xibka ma nqasmitx. Għalilhom Ġesù: Ejjew, kulu. Imma ħadd mid-dixxipli mas-sogra jistaqsih: Int min int? Għax kienu jafu li kien il-mulej. Ġesù resaq, qabad il-ħobs u newwilulhom. U hekk ukoll għamel bil-ħut. Din kienet ġa it-tielet darba li Ġesù der lid-dixxipli wara il-qawmien tiegħu mill-imwiet. Wara li kielu xi ħaġa, Ġesù qal lil Xmun Pietru: Xmun bin Ġwanni, tħobbni int aktar minn dawn? Iva mulej, wieġbu. Int taf li nħobbok. Għallu: Ira il-ħrif tiegħi. Staqsih għat-tieni darba: Xmun bin Ġwanni, tħobbni int? Iva mulej, wieġbu. Int taf li nħobbok. Għallu: Ira in-naġġ tiegħi. Għat-tielet darba staqsih: Xmun bin Ġwanni, tħobbni? Pietru ħass qafsa ta' qalb għax staqsih għat-tielet darba: Tħobbni? U qallu: Mulej, int taf kollox, int taf li nħobbok. Qallu Ġesù: Ira in-naġġ tiegħi. Tassew ngħidlek, meta kont żagħżugħ kont titħażżen waħdek u tmur fejn trid. Imma meta tixjieħ int tiftaħ idek u ħaddieħor iħassmek u jieħdok fejn ma tkunx trid. Dan qalu biex ifisser li ma mewta kien sejjer jagħti glorja lill-Alla. Imbagħad Ġesù issokta jgħidlu: Ejja warajja. Il-kelma tal-mulej, tifħir lilek Kristu. Ix-xettiċi li ma jemnux fil-qawmien ta' Ġesù mill-mewt jgħidu li d-dixxipli raw biss viżjoni ta' Ġesù. Il-Vanġeli imma jagħtuna stampa ċara tar-realtà tal-qawmien. Ġesù ħareġ il-barra minn triqtu biex joffri lid-dixxipli tiegħu diversi evidenzi tal-qawmien tiegħu li hu huwa reali u b'ġisem veru tad-demu l-laħam bħal tagħna, mhux sempliċi spirtu
jew fantażma? Fit-tielet dehra tiegħu lill-Apostli, wara li Ġesu wettaq il-qabda mirakoluża tal-ħut, huwa ipprepara l-kolazzjon u kiel mad-dixxipli tiegħu. Il-mulej Ġesu juri lilu nnifsu lil kull wieħed u waħda minna, filwaqt li aħna niftħu qlubna biex nirċievu il-kelma tiegħu. Inti tara fil-preżenza tal-mulej fil-ħajja tiegħek u tirċievi il-kelma tiegħu bil-fidi? Il-mulej Ġesu huwa il-qawmien u l-ħajja tagħna. Jekk nitolbuh mill-qalb u ikabbarna fil-fidi u fil-qawwa tal-qawmien, ħalli qatt ma niddubitaw f'kemtu jew nitbedu mill-preżenza tiegħu. In-nar tal-imħabba ta' Alla jaqbad fil-qalb tiegħek. Ġwanni l-Evanġelista jgħidilna li Alla huwa mħabba. Fl-ewwel ittra tiegħu, kapitlu 4, vers 16. L-imħabba tiegħu hi bla kundizzjoni, bla limitu u għal dejjem. Hi il-bidu u t-tmiem u hi l-essenza tal-Kristjaneżmu. Hi tressaqna lejn il-qalb ta' Alla u tħeġġiġna biex natuh lilna nfusna u ħajjitna stess. Pawlu l-Apostlu jgħidilna li l-imħabba ta' Alla ġiet inferra fi qlubna permezz tal-Ispirtu Santu li jingħatanna. F'Rumani kapitlu 5, vers 5. X'jista' jkun il-kaġun li aħna nitilfu din l-imħabba? Ċertament l-indifferenza, in-nuqqas ta' tama, in-nuqqas ta' twemmin, jew ir-rifjut tal-kelma tal-Alla. Għaliex Ġesu rrid tweġiba dwar l-imħabba u l-fedeltà ta' Pietru għal 3 darbiet quddiem l-Apostli l-oħra? Żgur li kkawżat lil Pietru uġigħ ta' qalb minħabba li kien ċaħat lil Ġesu pubblikament għal 3 darbiet. Issa Pietru, mimli dispjaċir u umiltà, b'mod verbali stqar quddiem kulħadd li kien iħobb lill-imgħallem tiegħu u kien lest li jservih akkosta kollox. Meta Ġesu staqsih, inti tħobbni aktar minn dawn? Seta' kien qed jipponta lejn id-dajjes, ix-xbieki u l-qabda tal-ħut. Seta' sfida lil Pietru biex jabbanduna x-xogħol tiegħu għar-rwol ta' raj tal-poplu ta' Alla. Ġesu seta' kien qed jipponta lejn id-dixxipli l-oħra u lejn il-ftaħir li bih Pietru kien ftaħar meta qal: jekk kulħadd jitħawwat minħabba fik, jien ma nitħawwat qatt. F'Mattew kapitlu 26, vers 33. Pietru issa ma jiftaħar b'xejn u lanqas jikkompara lilu nnifsu mal-oħrajn, imma jwieġeb b'mod umli: intaf li nħobbok mulej. Il-mulej isejħinna anki fid-djufijiet u dnub tagħna biex inħobbuh fuq kull ħaġa oħra. Xejn ħlief is-supervja frott id-dnub u d-deċiżjoni ħielsa tagħna ma jista' jżommna il-bogħod mill-imħabba ta' Alla. Hi rigal bla ħlas u li ma jistħoqinniex. Qatt ma nistgħu nissuperaw lil Alla fl-imħabba tiegħu. U ħabbna l-ewwel u ħabbitna lih hi t-tweġiba għal ġenerożità u l-ħnina tiegħu immensa. U inti tħalli l-imħabba ta' Alla tibdlek u titrasforma lil qalbek? Mulej, ħeġġeġ lil qalbi bl-imħabba tiegħek u neħħi minni kull naqqas ta' mħabba, ta' tiba u ta' gratitudni. Aziza Ommi Marija, enni naraf inwarrab dak kollu li mhux qaddis u dak li mhuwiex skont ir-rieda ta' Alla.
u nfittex nażel dejjem dak li jagħtih glorja kif int għamilt tul ħajtek kollha. Amen.